Lodwa tajba l-kulħadd, niċċelebraw l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-koll. Wara iż-żmien tal-Avvent u iż-żmien tal-Miliet, il-kulur aħdar li jintuża fil-liturġija, kulur ta' ħajja, jurina żmien ta' matul is-sena. Ġesu illum jgħidilna, indmu u emmnu fil-bxara tajba. Is-saltna talla waslitilkom. Nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għemil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Niġbru l-intenzjonijiet għal din il-quddisa, waqt li l-intenzjoni hija għal Ruħ Karmela Sultana. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, għati widen għat-talpum li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu. U dan inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ewwel ktieb ta' Samwel. Kien hemm raġel minn Ramattajim, Sofim, minn muntanji ta' Efraim, u kien jismu Elkana bin Ġeroham, bin Elihu, bin Tohu, bin Suf minn Efraim. U kellu żewġ nisa, waħda jisimha Anna u l-oħra Peninna. Peninna kellha ulied, imma Anna ma kellix ulied. Min sena l-oħra dan ir-raġel kien jitla' Silo mill-belt tiegħu biex jadura lill-mulej tal-eżerċiti u joffrilu sagrifiċċju. Kien hemm iż-żewġ ulied ta' Eli, Hofni u Fineħes, assisin tal-mulej. Ġara li f'jum minnhom Elkana offra sagrifiċċju u ta' isma lil martu Peninna u lis-subbien u bniet tagħha wkoll. Imma lil Anna għalkemm kien iħobba ta' sem wieħed biss, għax il-mulej kien għal-ila ġufa. Il-mara l-oħra kienet tinkija u tweġġaħħa, għax il-mulej kien għal-ila ġufa. Hekk kien jiġri kull sena, kull meta kienu jittilgħu f'dar il-mulej. Hekk kienet ħobb tinkija u Anna kienet taqbad tikpi u ma tikolx. Darba żewġa Elkana għalilha, Anna, għaliex qiegħda tikpi? Għaliex m'intix tiekol? Għala inti qalbek sewda. Minix jien aħjar għalik minn 10 ulied? Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, lilek mulej noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr.
lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' rat il-ħaj. X'inrot il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi? Noli l-kaġġi ta' salvazzjoni u issem il-mulej insejjaħ flimkien lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' rat il-ħaj. Intemm il-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Lilek nofri sagrifiċċju ta' rat il-ħaj u isem il-mulej insejjaħ flimkien lilek nofri sagrifiċċju ta' rat il-ħaj. Intemm il-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalem. Lilek nofri sagrifiċċju ta' rat il-ħaj. Iż-żmien huwa mitmum u s-sat Natalla waslet jgħid il-mulej, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija jxandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum, is-saltna Alla waslet, indmu u emnu fil-bxara tajba. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija, lemaħ il-xmun il-ħuħindri qegħdin ikalaw ixbiek fil-baħar għax kienu sajjieda u Ġesu qalilhom: Ejja warajja u nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin, u minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor, ra lil-ġagbu ta' Zebedew u lil-ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek u minnu fih sejħilhom. Huma telqu l-missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Iż-żmien huwa mitmum, dak li kellu jseħħ fi żmien seħħ bil-miġja ta' Ġesu fil-milja tiegħu, walek idur lejn in-nies u jgħidilhom: is-saltna Alla waslet għalhekk intom titolbu fil-missierna ħa tiġi saltnatek, ukoll juża żewġ kelmiet importanti. Indmu li l-bniedem jindem biex jikkonverti u jemmen fl-imħabba il-ħniena ta' Alla. Qed naraw il-Ġesu jibda l-ħajja pubblika. U x'jara quddiem għajnejh? Jibda jħoss il-mart, id-difetti, il-ħażin, il-qawwa tax-xitan, id-dnubiet. Jibda jinduna li fis-sistema politika li kienet teżisti fi żmienu u fil-sistema reliġjuża tat-tempju tal-qassisin kien qed jara affarijiet li ma kellhomx isiru. U allura isejjaħ għall-indiema minn fuq s'isfel lil kulħadd sakemm iż-żmien jibqa' żmien, għax għad jiġi żmien meta jien u int ma jkollniex żmien, imma s-saltna Alla waslet. Iż-żmien huwa mitmum, dak li kellu jirrivela, jurina Ġesu fl-imħabba tiegħu għamlu. U għalhekk qed jgħidilna kontra l-ħażin li hemm idawwarkom, kontra t-tentazzjoni tax-xitan, kontra l-liblieba ta' dnub. Indmu, tibqgħux f'dik it-triq. Ibdlu t-triq il-ħażina li tħaltu fija. Oħroġ minn dik il-kumpanija l-ħażina, minn dak il-vizzju.
Emmen falla biex temmen fil-fiduċja li għandu jkollok fik innifsek. Għax kikollok fiduċja fik innifsek, faċilment titfa' l-fiduċja tiegħek falla. U ejja warajja. Tieni parti tal-Vanġelu hija sejħa sabiħa. Fil-ħajja ta' kuljum, il-min isejjaħ Ġesu, nies li kienu fuq il-lan tax-xogħol. Ikomplu l-mestier ta' missierhom. Qegħdin fart li mhix qrib it-Tempju ta' Ġerusalemm, ix-xatt tal-Galilija. U Ġesu hemmhekk jibda l-ministeru tiegħu fejn l-iktar hemm bżonn. U jsejjaħ f'mumenti partikolari bisimhom bl-istorja tagħhom dawk is-sajjieda. Interessanti l-verbi li juża hawnhekk San Mark, telqu kollox. Telqu lil missierhom, terqu il-mestier tagħhom, telqu it-timetable ta' ġurnata li kellhom, min jaf kemm kellhom kollox ippjanat. Ħallew kollox, għax kienu sabu kollox, kienu sabu l-Ġesu. Ejjew inkomplu din l-Ewkaristija minn dan is-santwarju għażiż, illi fih il-kelma tal-Vanġelu tal-lum terġa' tidwi, ejja warajja. Fl-1883 minn dil-kappella ċkejkna li hawn ma' dan is-santwarju dwiet il-kelma ejja. Il-Madonna, il-leħen tagħha ħelu, ma qalx itlaq, warrab minn qudiemi, ma rridx narak. Hawnhekk hawn sejħa għażiża li qed jagħmilha Ġesu, ejja warajja. Il-Madonna illum iddur lejn is-soċjetà, lejn id-dinja ma wkoll lejn qalbek. Għax ħafna nies mhux wara Alla mexjin, wara x-xejn, wara l-baħ, jiġru wara l-vojt, ħasbu li kull ma jleq huwa deb, u għalhekk dalgħodu ejjew nitolbu minn dal-post għażiż għall-istedina ta' Marija biex tintlaqa minn tal-qrib u tal-bot, minnu bla grazzja u minnu fil-grazzja, minnu fid-dnub u minn reġa' lura mit-triq ta' dnub. Il-Madonna qed terġa' ssejħilna għal Ġesu, ejja u nagħmel minnek sajjied tal-bnedmin. Amen. Irroddulek ħajr mulej li qed tagħtina dan iż-żmien matul is-sena, żmien ta' ħajja, żmien ta' grazzja. U għalhekk nitolbuk bil-qalb ibgħat l-Ispirtu Santu ħajallimna nitolbu f'din il-għodwa għażiża. Grazzi mulej li sliftna ġurnata oħra, li rajna id-dawl ta' jum ġdid. Grazzi li qed iżżurna bil-kelma tiegħek u iktar bil-ħobs tas-sema l-Ewkaristija f'dil qudiesa. Wieżen lill-Papa il-Jun 14. Sieħeb lill-Isqoftan Anton, lis-saċerdoti, is-seminaristi, il-katekisti, daw kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej, nitolbu. Tolbu għar-reliġjużi hawnhekk fis-santwarju, il-kongregazzjoni tal-Ursolini, nitolbu għal persuni ikkonsagrati, nitolbu għal reliġjużi kollha, hekk biex il-mulej ikompli jżejjen il dawn il-qlub bil-qadi bħal maqdiet Marija. Nitolbu għal riskju li qed iġibu l-gwerer. Kontinwament issib min jimbex biex dak li hu feroċi jerġa' jifferoċja. U sar komuni issegwi l-aħbarijiet u tisma' l-kelma gwerra. Ma nitolbux biss għal gwerer il-kbar, imma nitolbu għal ġlied iż-żgħir li jsir bejn il-bnedmin, ħalli nsibu triq tal-ftehim u tal-paċi. Nitolbu għal Ruħ Karmena Sultana, l-eżistana mejtin, l-erwieħ abbandonati, għatihom mistrieħ għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu l-aħħar talba tista' tkun tiegħek, inti li qed titlob magħna anke mid-dar, mill-isptar, mill-faċilità korrettiva.
نطلب عليك اللي ما عندكش من يطلب عليك، نطلب عليك للمديح للأوبراتسيوني في الدول الكلمة الله. الأول قاري اللي سمعنا اللوم قال ديك المارة اللي تشتاق ويلت، تانت نسا يجوا هناك يطلبوا ويلت ويطلبوا الصحة لوليدهم، مدولين من الكلمة الله باش ما نوجهوش ناس اللي يكونوا عديين من اسبرينسا تشوق القات ما رياليزاو اللي كلك من يايت لك ما الرزق الطلبتانا من يدين ماريا وبالقلب نيدولا قديسة ماريا أم الله. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek, għamel li bjan itqazzu u minn għandek naqilgħu l-ġid li qed nitolbuk bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int bibnek l-għażiż bħal moġbok taħlaq il-bniedem hekk fit-tiba tiegħu ridt li jiġġeddu. Għax bibnek l-għażiż bħal ma oġbok taħlaq lill-bniedem hekk fit-tiba tiegħek rid terġa' tagħtih it-tiġdid kollu. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Floli tasmi. Osanna floli tasmi. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata u minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasa tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
دانو المستيرو tal-fidi nħabru l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ħoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papaljun, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karmena Sultana, il-mejtin tal-familja Sultana. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħanniex fit-tiġri, iżda ħlisna. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha. Żommni dejjem fidini l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej mistoqlix tidħol taħt is-saqf.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħal min tiġġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq fil-ħajja tagħna biex tkun toġbok bi Kristu Sidna. Fit-tmiem il-qudiesa minn minkom ikun irejt nidħlu fil-kappella hekk nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu Santu li tiegħu Carmini Grima kienet tant devota, kif nixtiequ li nagħmlu miljum ta' tnejn devozzjoni imħabba lejn l-Ispiritu Santu. Nitolbu wkoll għall-operaturi li jaħdmu f'da santwarju, il-konfessuri tal-qrar, dawk li jiċċelebraw l-Ewkaristija, dawk li jisimgħu n-nies, l-akkoljenza flimkien mas-sorijiet reliġjużi u l-lajċi volontira, partikolarment il-membri tal-Leġjun ta' Marija. Ngħidu wkoll it-tlet Ave Marijiet kif talbet il-Madonna għaliex ħafna nies jibatulna biex nitolbu għalihom. Walhekk il-fatt li ngħidilhom se nitolbu għalik ejjew ninaqdu familja waħda u nitolbu għal xulxejn. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għalik Marija, bil-grazzja minnija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.